Emanuel Camilleri, persuna li ġarrab inġustizzja f'dawn l-aħħar snin minħabba xhieda falsa. Camilleri ddaħħal il-ħabs fit-2 ta' Mejju tal-2013 u nżamm 400 jum il-ħabs meta hu kien innoċenti. Għalkemm illum il-ġurnata huwa jinsab meħlus, xorta baqa' jidher fir-reġistru tal-pedofli. Nhar il-ħamis li għadda waqt Newsfeed tkellmet Desiree Camilleri, il-mara t'Emanuel, fejn irrakkuntat l-esperjenza qiebsa tal-familja tagħha għal dawn is-snin. Storja li għalkemm ħafna jaħsbu li waqfet hija għada għaddejja. Snin ibsin immens, li tikollok fiduċja fik innifsek, li temmen u tista' tgħin u tkompli mal-familja hija qiebsa li tqum filgħodu u tgħid bonġu, però mhux bonġu bħal normalità tgħid se jiġri llum, x'inhu ġej, se jinqala, ferri timur, rati, avukati, media, fejn aħna nistgħu forsi nigranfaw ma' kull tama li aħna għandna biex forsi xi darba nkun nistgħu ngħixu ħajjitna. Emanuel minħabba l-ġustizzja li sofra għamel żmien li tilef it-tama kollha. Ma jista' jagħmel xejn. Perkaż jiena kien jgħidli frażi fejn ġbajt m'għandix għalfejn ngħix. Ma kienx jara xaqta dawli u kon ngħidlu sentej jgħaddu. Jiena faċli ngħidha sentej jgħaddu, kon ngħidlu għamel kuraġġ, kon ngħidlek mhux għalija għat-tifel. Naħseb dik kienet l-iċken tama li żammitu jgħix. Desiree qalet li għalkemm Emanuel ħareġ mill-ħabs l-affari mhix lesta. Issa Emanuel qed jaffaċċja problemi oħra għax inħeles fuq bejl meta l-każ għadu għaddej. Hija talbet biex il-liġi tinbidel u sseħħ tassew ġustizzja fuq individwi bħal Emanuel. Waqt il-programm Newsfeed, Desiree qalet li minħabba din l-inġustizzja Emanuel għandu problema biex isib xogħol, problema ta' safar, problema anki kif jiġi ġustifikat fl-aġir tan-nies. Mhix faċli tipprova tfhem in-nies imma innoċenti imma jiddispjaċini. Tweġġak ħafna, jew tisma' qara dak il-pedofolu, jasa kien weħel il-ħabs. Inti tibqa' bit-timbru din nismawha kontinwament aħna. Issa permezz tal-Oppożizzjoni u Shadow Minister għall-Ġustizzja Jason Azzoppardi hemm raġġ ta' tama għal din il-familja li tassew issir ġustizzja. L-Oppożizzjoni il-ħamis ippreżentat Private Members Bill biex f'każijiet eċċezzjonali fejn jiġi pprovat li tkun saret amministrazzjoni ħażina tal-ġustizzja, il-Qorti tal-Appell Kriminali jkollha seta tistħarreġ mill-ġdid każ li jkun ġie referut lilha wara kundanna minn kull qorti ta' ġustizzja kriminali. Abbozz li ġie ppreżentat wara l-Oppożizzjoni femet is-sitwazzjoni li jinsabu fiha nies f'din iċ-ċirkostanza. Desiree waqt Newsfeed appellat kemm il-darba biex tgħaddi l-emenda fil-liġi li tista' tgħin il-ħafna nies li batew inġustizzja tul dawn l-aħħar snin. Tini diċċavet għaddija liġi llum qabel għada u mhux li biss se tgħin il-pajjiż.